Now this is my real superpower. Jiena Franco Portelli, Head of Business Development fil-kumpanija Gutenberg Press. L-istampar f'Malta imur lura sa 1642. Proċessi ta' kif isir ktieb hawnhekk fil-Gutenberg Press jibda bil-parti tal-istudio tad-disinn, minn hemmhekk naslu għal proċess tal-istampar u minn hemm imorru għal parti tal-legatura fejn il-kodba jiġu jew inkullati, jew meħjutin, jew nagħmluhom qoxra partikolari u f'dan kollu l-kuntest kollu hekk jinħalaq ktieb. Jiena Glenn Kallejja, kittib, pubblikatur u legatur. Nieħu ħsieb Studio Solipsis u l-fundatur ta' Kodba Kallejja. Il-forma tal-ktieb, l-istruttura tal-ktieb, kummerċjalment tiġi ridotta għal formati partikolari l-magna tagħmel meta qed naħdmu fuq kodba legati bl-idejn. Dawk il-limiti jitilqu. Il-proċess tal-legar bl-idejn huwa bil-mod ħafna. L-isfidi tiegħu huwa li ma taħdimx bħalma taħdem magna, mhux ħatamel 200 ktieb, 10,000 ktieb f'jumejn. Forsi tagħmel 10 kodba f'jumejn, forsi. Jiena Chris Gruppetta, pubblikatur hawnhekk mal-Merlin Publishers. Meta bdejt jien kien normali li nagħmlu print run ta' 5,000 kopja ta' ktieb. Il-ġurnata ħalli fall xi textbook verament li taħra tal-primarja li qed jintuża b'mod eżaġerat qas toħlomha. Kemm huwa importanti nżommu ħajja s-sena tal-legatorija? Imbanda tista' argumenta li vera importanti għax hemm ħiliet tekniċi minħabba l-avvanz teknoloġiċi qed nitilfuhom. Min-naħa l-oħra, jekk iż-żminijiet qed jaqtaw ċerta prattiċi, min jiena biex insalvahom? Għal bosta snin il-Gutenberg Press dejjem appoġġjat l-awturi u l-edituri Maltin, anka l-entitajiet bħall-Kunsill Malti tal-Ktieb. Aħna ħafna midrabbi nmorru xi ħanut tal-kodba u inti tixtri ktieb. Iżda il-magni kollha li ġew involuti sabiex dak il-ktieb seħħ huma sostanzjali u hemm investiment kapitali kbir. Aħna kburin li nagħmlu kodba ta' livell internazzjonali, nesportaw kodba fid-dinja kollha u dan huwa benefiċċju ħafna għall-awturi edituri Maltin li dawn għandhom proċess ta' kif isir ktieb state of the art fil-bitħa tagħhom.